Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi-8:30 dejjem fuq One. Mużika se jirritorna għat-tielet sena konsekuttiva b'20 kanzunetta oriġinali bil-Malti. Il-Ministru għall-Arti Owen Bonnici ħabbar li bħalissa dejjin l-aħħar preparamenti loġistiċi fosthom il-bini tal-park, il-koordinament tal-provi artistiċi u teknikalitajiet oħra biex għal darb'oħra dan il-festival ikun ta' suċċess. Aħna għandna kollox lessa biex ikonna mużika sabiħ immens din is-sena edizzjoni fantastika blaqwa kantanti, awturi, kompożituri jieħdu sem kemm fil-kompetizzjoni u anke meta jiġu biex jikantaw bħala mistiedna speċjali għall-okkażjoni. Dan huwa festival illi jolqot il-qlub u l-imħuħ tan-nies għaliex jitkellem dwar l-iktar ħaġa li tiddefinina bħala poplu l-lingwa Maltija li tantija l-qalbna nkomplu nivvalorizzawha b'din il-ħidma li qed nagħmlu hawnhekk. Din is-sena l-festival se jospita lil Kantera, fil-waqt li għal-finali bħala mistiedna speċjali se jkun hemm Kurt Kalleja u Ira Lusko. George Bonello, membru fil-grupp mużikali Kantera, spjega l-importanza ta' festivals bħal dawn għall-artisti Maltin. Festival bħal dan huwa importanti ħafna għall-artisti Maltin, speċjalment bħalna li bdejna minnu festival li għati pjattaforma kbira, l-artist Malti li jesprimi u juri t-talent tiegħu permezz tal-mużika, tal-lirika u ta' dak li hu Malti. Iċ-Chairman ta' Festivals Malta Aron Zara qal li huwa kburi li Festivals Malta qed toffri pjattaforma ta' dan il-kalibru lil diversi kantanti, awturi u kompożituri lokali għat-tielet sena konsekuttiva. Iċ-Chairman tal-Mużika Raymond Buġeja kompla jisħaq fuq l-impatt pożittiv li ħalla dan il-festival, mhux mal-udjenza biss, iżda wkoll mal-artisti lokali. Bħal kull sena Mużika se joffri 3 serati ta' mużika Maltija tal-ogħla livell. Mużika se jsir fl-MFCC ta' Qali bejn it-23 u l-25 ta' Marzu u se jixxandar b'mod dirett. Il-biljetti u aktar informazzjoni jinsabu fuq mużika.mt.